Il-karriera ta' għalliem hija meqjusa bħala waħda diffiċli, iżda ta' sodisfazzjon kbir. Mhux faċli dejjem iżżomm kontroll ta' ġieli 30 tifel u tifla, iżda l-innoċenza tagħhom timlik b'entużjażmu sabiex tkompli issawwarhom fl-erf. Għalulna dan uħud mill-160 edukatur li għadhom kemm temmew il-karriera tagħhom u li ltqajna magħhom f'attività li tellet propju għalihom. Ma nibdel xejn mill-karriera tiegħi, għamilt 12 sena fil-klassi, 15 sena repetitive PE indur l-iskejjel. It-tfal inħobbhom, it-teaching kien ġo fija, ġifieri kont inħossni at home bħala għalliema. U ma jiddispjaċinix li għażilta. Kont inħobbhom ħafna li xtara dik l-innoċenza u ma lesti biex iħobbuk, kont inħobbhom ħafna u kienu jħobbuni ħafna. Tul il-karriera kien hemm immexa sew laħaq. Madankollu stqarrew magħna li l-isbaħ żmien kien fil-klassi. Meta tkun assistant head, ikollok problemi li huma differenti bit-teaching għax tkun qed tagħmilha mal-istaff. Is-sodisfazzjon bħala għalliema kien ħafna għax meta tara meta ikunu kif tibda s-sena ikunu daqsxejn slow u mbagħad tibda tara l-progress. U qatt ma kelli ambizzjonijiet li nilħaq għax il-vokazzjoni tiegħi kienet mat-tfal. Huma għamlu appell għal dawk l-għalliema l-ġodda li ser jibdew fis-sena skolastika li jmiss. Li jħobb it-tfal, li kollu paċenzja u everyday anke jekk ikun hemm xi ħadd jirrabjak, l-għada tibda mill-bidu. It's enjoying il-job u ta' min ma tmexx tħares lej ix-xogħol, trid tħares lej is-sodisfazzjon, ġifieri jiena nagħmlilhom il-kuraġġ. Irid ikun iħobb it-tfal, irid ikollu jekk jaħseb li mhux se jkollu job satisfaction ma jażilix. Min-naħa tiegħu il-Ministru Evarist Bartolo li żar din l-attività irringrazzja lil dawn il-160 edukatur għax-xogħol kbir li għamlu għal ħafna snin minn ħajjithom għal ġid tat-tfal ta' pajjiżna.